Matul l-aħħar jiem l-MP Josien Cutajar komplit b'aktar ħidma fil-qasam ta' trasport b'messaġġ konsistenti dwar l-importanza tal-konnettività sostenibbli. Hija rappreżentat lill-Parlament Ewropew f'delegazzjoni tal-Kumitat tat-Trasport u t-Turiżmu li żaret l-bliet ta' Ġenwa u Firenze fl-Italja. L-MP komplit tisħaq li l-imsieħba kollha kemm dawk pubbliċi, privati u riċerkaturi għandhom jikkollaboraw flimkien biex jinvestu f'aktar riċerka u innovazzjoni. Josien Cutajar enfasizzat ukoll l-importanza tal-investiment fil-ħiliet tal-ħaddiema, ħiliet li huma essenzjali biex il-ħaddiema tagħna ma jitħallewx jaqgħu lura, in-negozji Ewropej jibqgħu kompetittivi u l-qalbiet ambjentali u diġitali jirnexxu. Hija tkellmet ukoll dwar l-importanza li l-mezzi ta' trasport differenti jipprovdu konnettività sostenibbli u affordabbli għaċ-ċittadini. Fl-istess konferenza mill-Assoċjazzjoni tal-Linji tal-Ajru Ewropea Airlines for Europe, Cutajar qalet ukoll li l-avjazzjoni u l-linji tal-ajru għandhom ir-rwol essenzjali biex jaqdu flimkien reġjuni differenti fl-Unjoni Ewropea, kif ukoll biex jiffaċilitaw l-ivvjaġġar u l-kummerċ b'kontribuzzjoni lejn diversi industriji oħra, inkluż it-turiżmu. Wara r-rivelazzjonijiet maħruġa mill-ġurnal Malta Today dwar kif kumpanija tal-ajru privata qiegħda tassisti fit-traffikar tal-bnedmin minn Bangladesh għall-Ewropa, l-Europarlamentari Laburista Cyrus Engineer qal li ma nistgħux nibqgħu siekta fil-konfront tal-legazzjonijiet daqstant gravi. Il-Malta Today żvelat kif gruppi kriminali qed jużaw titjiriet chartered operati bejn id-Damasku u Benghazi biex iddaħħlu nies mill-Bangladesh u s-Sirja fil-Libja. Mill-Libja dawn l-istess nies qed jiġu assenjati dajjes għal qsim perikolus tal-baħar lejn l-Ewropa. Intant Engineer talab lill-Kummissjoni Ewropea biex b'mod immedjat tagħti spjegazzjoni ta' x'qiegħda tagħmel dwar dan. Fl-istess ħin, informazzjoni ta' Frontex qed tikkonferma li n-numru ta' persuni minn Bangladesh li qegħdin jaqsmu lejn l-Ewropa mill-Libja żdied sproporzjonalment. Huwa spjega kif din mhux l-ewwel darba li l-Kummissjoni Ewropea ġiet mistoqsija dawn il-mistoqsijiet, wara li l-ġurnal Malta Today spjega kif il-Gvern Malti permezz tal-Ministru Byron Camilleri talab li l-Kummissjoni Ewropea tieħu azzjoni fir-rigward ta' Chemwings li ma' azzjoni jidher li ma tteħdiġ min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea.